Il-Gvern ippubblika l-ftehim li sar mal-Konsorzjum Malta Racetrack dwar il-korsa ta' żwiemel tal-Marsa. Id-dokument ta' 7 paġni li huwa ftehim ieħor mis-sensiela li l-Gvern qed jippubblika hemm imniżżel investiment ta' 18 miljun euro. Dan biex il-korsa ta' żwiemel tkun aktar aċċessibbli u dawk li jagħmlu użu mill-korsa bħad-dilettanti ta' żwiemel jibqgħu igawdu mid-drittijiet li għandhom bħalissa. Fi stqarrija l-Partit Laburista saħaq li dan huwa proġett ta' fejda u hija ħasra li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tipprova tellef. Ġie spjegat ukoll kif Simon Busuttil qed ikejjel b'xibru għaliex il-prassi li kuntratti maġġuri jiġu pubblikati f'ġieħi trasparenza ma kienx teżisti qabel dan il-Gvern introduċiha. Min-naħa l-oħra l-Partit Laburista fakkar li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ilu iżjed minn xahar biex jippubblika l-invoices folots marbuta mal-iskandlu tal-iskema Pagi PN. L-istqarrija temmet tajt li Busuttil li tant jiprietka fuq it-trasparenza għandu mistoqsija qudiemu li baqa' jkaxkar saqajh dwarha. Il-mistoqsija ewlenija tibqa' meta Simon Busuttil se jippubblika l-invoices.